Fl-2022 il-Malta Community Chest Fund Foundation irċivit minn 114 donazzjoni ta' xahar, waqt li sa' Ġunju ta' din is-sena ingħataw aktar minn 340 donazzjoni. Is-sena li għaddiet 80 pazjenti benefikaw minn dan is-servizz, filwaqt li bil-bidu ta' din is-sena l-hawn diġà tqassmu 74 parrokka. Dan ħareġ waqt żjara li l-President ta' Repubblika George Vella u s-Sinjura tiegħu għamlu fl-uffiċċju tal-Malta Community Chest Fund fiċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serent Nimamo. Matul iż-żjara fejn kien akkumpanjat mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn u ċ-Chairman tal-Bord tal-Amministraturi tal-Community Chest Fund John Huber, il-President u s-Sinjura Vella nataw informazzjoni dwar is-servizz tal-loti ta' parrokki magħmulin minn xahar naturali. Il-President irrimarka li dan hu servizz ieħor li jtaffi xi ftit midbatija li għaddu minna persuni li tilfu xarhom minħabba l-kura li jkunu qed jieħdu għall-kanċer u kundizzjonijiet mediċi oħrajn. Din hija parti mill-kura li xmeta bniedem qiegħed jgħaddi minn ċertu mart u qed jieħu ċertu treatment tal-onkoloġija ħafna drabi, il-fatt li jitlef xahru għalih hija xi ħaġa psikoloġikament ħafna niddejqu. U meta qed toffri da servizz, qegħdin nagħmlu servizz isek qed tagħti kura ta' xi ħaġa oħra. Loti ta' parrokki lil pazjenti tal-kanċer beda jingħata mill-MCCF f'Novembru tal-2015. Kull min għandu xaru b'saħħtu mhux iqsar minn 30 ċentimetru u mhux ibbliċjat jista' jagħti x-xahar b'donazzjoni għal parrokki. Ix-xahar imbagħad jitnaddaf jitqassam skont il-kulur, it-tip u t-tul minn parrukkier professjonali li hu espert fil-parrokki u jintbagħat barra minn Malta. Il-proċess jieħu bejn 12 u 15-il ġimgħa. Ix-xahar għandu jinqata' xogħol u jintbagħat imgeżwer f'sarvetta tal-karti jew borża tal-karti bil-posta lill-MCCF, flimkien mal-isem u l-indirizz tad-donatur.